Meta llum qegħdin niċċelebraw jum l-om, nixtieq minn qalbi insellem lill-ommijiet kollha. Ma nsibx kliem biex infisser min hi l-omm. Imma biżżejjed nistaqsu lil min tilef lill-ommu jgħidilna xi ħoss meta isejħilha u jibqa' mingħajr tweġiba. Il-missier għandu rwol importanti fil-ħajja tal-ulied, imma il-preżenza tal-omm tisboq kollox u lil kulħadd. Għandna djun kbar lejn ommijietna. Hija l-omm li meta nitniżlu tilqa' il-ħajja ġdida fi ħdana. U minn dak il-waqt ħajjitha issejr stennija kontinwa. L-ewwel tistenna li tarana nitwieldu, imbagħad tibqa' dejjem wara l-bieb tad-dar tistenna lill-ulieda deħlin lura. Ma rridu nagħmlu xejn biex nirbħu l-imħabba tal-omm għaliex l-omm tħobb lill-ulieda b'imħabba tal-ġenn. Ma tħobbx lill-ulieda għax huma bravi, sbieħ u kapaċi, imma tħobbhom għax sempliċement huma ulieda. L-omm ma titaxxaqx b'ulieda għaliex għandhom xi ħaġa li tagħmilhom persuni ideali, imma tħobbhom għax huma tagħha. Propju għaliex huma tagħha hija tħobbhom anke jekk mhumiex perfetti fiżikament, moralment, intellettwalment u spiritwalment. Għall-ulied il-wiċċ tal-omm huwa d-dinja. F'wiċċha hemm kollox. Għaliex fil-ħarsa tal-omm l-ulied jistgħu jaraw x'ikun għaddej madwarhom. Anzi, wiċċha huwa il-mera fejn l-ulied jistgħu jaraw wiċċhom mingħajr irtok. Kemm huwa minnu illi id-dirgħin tal-omm huma l-ewwel wiċċ tal-omm. Għaliex huma l-idejn materni illi iħadnuna, imersuna, iħarsuna, iddewwuna, jinfaxxawna, jenuna inqumu fuq riġlejna, jixxuttawlna id-dmuħ u bosta ħwejjeġ oħrajn. Huma dawn l-idejn li bihom l-omm tlibbes lill-ulieda u tagħtihom meta jinkixfu. Fi kliem ieħor, huma l-idejn kollha tenerezza tal-omm illi ħafna drabi iżommuna milli neqgħu f'xi fondoq. Kull meta tinqala l-ħtieġa, l-omm hija l-ewwel waħda li toffri s-sokkors tagħha. Meta l-omm hija preżenti, aħna maħniex orfni. Kif iħobb jgħid il-Papa Franġisku, il-preżenza tal-omm hija mediċina kontra it-tendenzi individwalisti, egoistiċi tagħna llum illi qegħdin jgħalquna fina infusna. Soċjetà fejn l-ommijiet huma assenti titlef qalba u ssejr soċjetà kiesħa. Meta tirfes fuq id-don tal-maternità, is-soċjetà issejr kattiva fejn il-kalkoli, l-ispekulazzjoni jieħdu post l-akkoljenza tal-ħajja, l-imħabba, il-ħniena u l-modrija. L-omm hija dik li taf tixel il-fjamma tat-tama fil-qlub meta jkunu fid-dlamijiet. L-omm hija il-futur tas-soċjetà.
fih tassew x'nixtarru il-kumment ta' teologu laik ortodoss dwar is-soċjetà li ma tapprezzax il-maternità. Dan jgħid li is-soċjetà moderna li hija profondament maskili fejn il-karizma tal-mara ma għandha ebda importanza hija soċjetà mingħajr Alla. Għaliex? Għax mingħajr Alla ma jistax jittwieled f'dejn is-soċjetà. Jekk dan kollu u aktar jgħod għall-ommijiet tagħna, nistgħu napplikaw ukoll għall-Omm tagħna tas-sema, Marija ta' Nażaret. Minn dakinhar illi fuq il-Kalvarju Ġesu fda lid-dixxieplu il-maħbub, Marija saret il-bnedmejn kollha. Marija hija li dejjem tistenna lill-ulieda biex tressaqhom lejn Ġesu, biex tqabbadhom it-triq ta' warajh. Ma rridu nagħmlu xejn biex nirbħu l-imħabba tagħha għaliex hija tħobbna il-koll. Mhux għax aħna perfetti, imma għaliex aħna ulieda. Marija għandha imħabba għal kulħadd, imma imbagħad għandha imħabba partikolari tinħall qalba lejn dawk ulieda li huma spiritwalment għajjenejn jew imxelfejn. Diraja huma dawk li joffrulna it-tannieqa kollha żjejjel u fil-mumenti tar-resħa saħansitra issaħħanna. Kif b'diraja hija għenet lil Ġesu ħalli jerfa' is-salib tqejl tiegħu, illum ukoll Marija tmitt idejja biex tenna nerfew is-slaleb tqal tal-ħajja tagħna. Jekk kif stqar il-Papa Franġisku, il-Knisja hija sptar fil-kamp tal-battalja, allura Marija hija dik l-infermiera illi ma tgħidix tieqaf mas-sodda ta' kull min huwa ferut moralment u spiritwalment. F'wiċċha naraw ir-rifless ta' kif għandu jkun il-wiċċ tagħna, wiċċ seren u kalm, rifless tal-ħajja interjuri. Nixtieq ħafna illi f'din is-sena Marjana il-kol kemm aħna nagħmlu esperjenza tal-imħabba materna ta' Marija, Ġesu. Għaliex aktar ma nkunu ċerti li Marija hija omna, allura aktar imbedu minna il-moment li nkunu spiritwalment orfni. Fil-fatt, fil-ħajja jaf ikun hemm momenti meta il-bniedem jgħaddi minn kriżi spiritwali, bħal meta iħoss li Alla ma jifdalu ebda toma bnina, meta jitlef kull interess f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla, meta jitraskura is-sagramenti għaliex ma jibqa' jara fihom ebda tifsira, meta it-talb jitlef għalih kull gost u sfidi spiritwali oħra. Din is-soċjetà u din il-Knisja li huma spiritwalment orfni jinsabu resqejn lejn il-qabar kemm għaliex il-baħ ta' Alla huwa tqejl wisq, kemm għaliex jeżisti r-riskju illi meta jonqsu il-ġenituri l-aħwa ma jibqewx aħwa u l-għaqda u l-armonija tal-komunità ekklesjali tisfaxxa. Bilan li
il-Knisja fuq din il-Gżira Marjana tibqa' taħt il-ħarsien ta' Marija Omna u fl-istess waqt biex fuq l-eżempju ta' Marija tkompli timbena bħala Knisja li twennis spiritwalment u materjalment lill-bniedem tal-lum, jiena nixtieq nagħmel sejħa biex frabta ma' Għid il-50 il-komunità ekklezjali tinġabar fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu u flimkien nagħmlu att ta' affidament tad-Djoċesi lill-Madonna. Hekk nintelqu f'idejja ħalli twassalna għand Ġesu. Kien Ġesu innifsu illi fil-persuna ta' San Ġwan fdana lil Marija Omna. Kif jgħid San Luigi Maria de Montfort, id-devozzjoni lejn il-Verġni Marija hija meħtieġa biss biex il-bniedem isejb perfettament lil Ġesu Kristu iħobbu qalbu kollha u jaqdih bil-fedeltà. Kif dakinhar fiċ-ċenaklu l-Ispirtu s-Santu ikkonferma il-maternità ta' Marija li kienet miġbura flimkien mal-Apostli u n-nisa il-koll qalb waħda jitolbu flimkien, hekk nhar Għid il-50 li ġej aħna insejħu lill-Ispirtu Santu biex iżommna maqudejn ma' Marija Omna. Kif fl-ewwel żminijiet l-Ispirtu Santu nebbaħ lill-Apostli biex iwessew dirajn il-Knisja bl-għażla tas-7 djakni ħalli jieħdu ħsieb ir-romol, ħansejħu aħna lill-Ispirtu Santu biex idawwal lill-Knisja tagħna biex tagħmel dawk l-għażliet favur l-orfni tal-lum. Bit-tħejjija għal dan il-jum jiena inħeġġeġ lis-saċerdoti, lir-reliġjużi, l-għaqdiet tal-lajċi, partikolarment il-Leġjun ta' Marija biex ixerdu aktar it-tagħlim sabiħ ta' San Luigi Maria Grignon de Montfort dwar il-konsagrazzjoni tagħna lil Ġesu minn idejn Marija. Fi spirtu ekumeniku jiena nappella wkoll lill-insara preżenti f'Għawdex biex kemm individwalment kif ukoll bħala familji, gruppi, komunitajiet reliġjużi u parrokjali, skejjel, clubs u l-bqija jagħmlu b'mod solenni l-istess affidament. Fil-filokalja Russa, jiġifieri f'dawk il-kitbiet spiritwali tal-Lvant, jirrakkontaw illi darba San Girgor is-Sinajita staqsa lil San Massimo jekk kienx għala il-grazzja tat-talb. Dan brasu baxxuta wieġbu illi darba waqt li kien qiegħed jitlob minn qalbu quddiem ġbija tal-Madonna u ta' bewsa ħass dexa f'qalbu u bħal nar ħiereġ minn dik iġbija. In-nar ma ħarqux, għall-kuntrarju, ħassu jifriskah u jimlielu qalbu bil-ħlewwa. Minn dakinhar qalbu qatt ma nixfet titlob. Għamel esperjenza tal-istess sentimenti il-mistiku San Serafejn ta' Sarov. Mistiku illi tant kien iħobb lill-Madonna li kien imsejjaħ laħam minn Marija. Meta jitlob u kien isellem lit-Trinità Qaddisa.
billi jgħid il-glorja quddiem ikona tal-Madonna. Konvint li Marija bħala il-medjatriċi tal-grazzjej tressa is-suppliki tiegħu fih dan it-Trinità. Min qalbi jiena nitlob lill-Ispirtu Santu biex it-talb tagħna kollu fiduċja quddiem Omna Marija jagħtina ħjiel ta' dak il-ferħ għaddejs illi ġarbu dawn il-qaddisejn. Bl-interċessjoni tal-Umtana ta' Pino nitlob il-barka talla fuqkom il-kul.